Fis-sena 2002 kont għadni ġej minn Ruma wara esperjenza ta' sentejn ta' studju u anke ta' pastorali u kien niftakar kien għajat li l-isqof Nikol Kawki, l-isqof il-Mibki Nikol Kawki u talabni nejnu fil-rivista Il-ħajja f'Għawdex. Dakinhar forsi għall-ewwel darba skoprejt kemm din rivista kienet għall-qalbu l-isqof Kawki u isa l-ewwel reazzjoni tiegħi kienet li nirrifjuta din il-proposta li kien qiegħed jagħmilli għaliex ngħidha kif inhi ma tantx kont midħla tal-qasam tal-medja jew tal-ġurnaliżmu, però rajta li kienet xewqa tiegħu hekk kbira li jiena nassumi din ir-responsabbiltà ta' editur tal-ħajja f'Għawdex wara li il-Mibki wkoll Don Anton Dimek kien jispiċċa minn din il-kariga wara ħafna snin ta' ħidma f'din ir-rivista bħala editur. Kminix sejjer żball Don Anton Dimek miż-żebbuġ kien l-aktar editur li dam fil-kariga, dam serva ħafna snin. U speċi ma kellix triq oħra li naċċetta din-l-istedina li kien qiegħed jagħmilli anke minħabba l-fatt li Isa kienet xewqa kbira tiegħu li jiena naċċetta u għamilha ħafna kuraġġ u qal li jiena ngħinek tajjeb kif fil-fatt kien jagħmel għaliex ġieli hu stess kien jissuġġerili xi affarijiet li xtaq li jdaħħal u anke xi temet ta' xi editorjal xi darba kien anke ikellemni dwarhom jew jgħidli provi kteb fuq hekk. Anyway, jiġifieri jiena bdejt dritt wara li wasalt hawnhekk fis-sajf tas-sena 2002 u servejt għal 4 snin sakemm jiġifieri dak il-perjodu sakemm l-isqof Mario Grek imbagħad kien talabni biex inservi bħala arċipriet fil-parroċċja ta' Żebbuġ fis-sena 2006. Tul dak il-perjodu ta' 4 snin ġifieri assumejt il-kariga ta' editur ta' rivista Il-ħajja f'Għawdex. Naturalment il-post minn fejn konna niffunzjonaw, jiġifieri konna nagħmlu ħafna mix-xogħol ta' direzzjoni ta' rivista kien il-Media Center, Lumen Christi Media Center tal-Djoċesi ta' Għawdex. Hemmhekk kien ikun hemm dejjem il-preżenza ta' Don Anton Sultana, l-lum ukoll qasadu magħna, milli kont nikkoordina ħafna mill-ħidma miegħu anke għal fatt li huwa kien dejjem hemmhekk u dak iż-żmien qed nitkellmu jiġifieri madwar 12 sen ilu, bejn 16 u 12 sen ilu, l-emails kienu għadhom xi ħaġa ġifieri ma tantx tintuża, allura dak li jkun min irid jgħaddilek il-materjal kien jew ħajġi jgħaddiwlek f'idejk, jew jiġifieri manuskritt jew it-tajpjat l-aktar, jew l-aktar fuq floppy disk. Jiġifieri ma kienx hemm is-sistema jew kienet għadha mhix daqshekk komuni s-sistema tal-emails. Allura din kienet tagħmel il-ħaġa naqra iktar tqila u tieħu iżjed fit-tul, tieħu iżjed żmien. Naturalment il-materjal kien jinġabar hemmhekk, jien kont immur kważi kull jum biex nara x'materjal daħal u x'materjal irridu jonqosna għar-rivista, naturalment titniżżel il-materjal l-istamperija, il-Gozo Press. Normalment kont inniżlu ftit biex jilħaq isir ix-xogħol, ma kontx noqgħod nistenna x-xogħol jinġabar kollu u mbagħad inniżluh. Allura kull ftit materjal li jkun hemm konna nniżluh l-istamperija. Ġieli kien ikolli anke nittajpja xi materjal li kif edna ħafna jew xi wħud mill-kontributuri kienu jagħtulek fuq it-tajpjat, fuq karta jew l-aktar fuq floppy disk. Naturalment kienu kien hemm ħafna riċerka ta' ritratti u ta' stampi li ridna ndaħlu mat-tekst. Anke dejn kienet biċċa xogħol mhix bħallum. Ir-ritratti trid tara minn takkwisthom, dak li jkollok ibżali għalihom, tiskenjhom. Naturalment ma kienx hawn is-sistema qas tal-email kif diġà qedna. Tiskenja ritratti terġa' toħod mill-min ta' omlok, tinżel bl-iskens l-istamperija. U naturalment ħafna xogħol ta' koordinament bħal dan. Don Anton kien jagħmel ukoll Sultana kien jagħmel ukoll xogħol ta' ortografija.
jara ftit xi żbalji jkun hemm, jara ftit x'materjal jonqos, naturalment tikkuntattja il-kontributuri permezz tat-telefon u mezzi oħra biex tfakkarhom kontinwament għal fatt anke li r-rivista kienet xi ħaġa li dejjem on the go, tibda taħseb minn rivista l-oħra xi mies jew il-min tikkuntattja peress li toħroġ kull xahar dejjem tittara biex ma tiqafx għax ma tistax tieqaf dejjem minn ħaġa l-oħra. Naturalment nispiċċa bdejn jiena provajt indaħħal anke xi elementi ġodda fil-ħajja f'Għawdex, daħħalna diversi kontributuri ġodda uħud minnhom għadhom jagħtu l-kontribut tagħhom sal-ġurnata tal-lewm, mhux biss saċerdoti u akademiċi imma anke persuni li kienu jistgħu jagħtu kontribut frisk ġdid f'din ir-rivista biex kemm jista' jkun iżommu dejjem rivista attraenti. Jiena f'din l-okkażjoni tal-1000 ħarġa tal-ħajja f'Għawdex dan l-inawgura li din ir-rivista tiġi apprezzata iżjed minn min forsi mhux abbonat fiha għaliex hija rivista li tagħti firxa wiesa ta' dak kollu li huwa Għawċi, però mhux biss anke ta' diversi ġeneri oħra li naħseb jinteressaw ħafna lil min iħobb jaqra u lil min iħobb jisma' jew ikollu tarif dwar dak kollu li huwa interessanti.